Mill-bidu ta' din is-sena inħarġu aktar minn 22,000 multa b'rabta mal-infurzar tar-regoli tal-COVID-19. Din l-istatistika li kiseb Net News tinkludi fiha il-multi kollha li nħarġu mill-forzi tal-ordni tul din it-tieni sena tal-pandemija. Meta wieħed iħares mill-bidu tal-pandemija l-hawn tawra kemm eluf ta' multi, inkluż minn Jannar li l-hawn anke issa wara li kien hemm easing ta' restrictions u allura il-legal notices tagħna jipprovdu għal daqsxejn iktar easing minn dak li kien hemm qabel. Matul is-sena 2021 il-Pulizija u l-Leża ħarġu aktar minn 11,000 multa b'rabta ma' ksur ta' liġi fejn jidħol l-użu obbligatorju tal-maskri. L-istatistika turi li aktar minn 2,000 persuna inqabdu jiksru regoli marbuta man numru ta' persuni fi gruppi akbar minn dawk permessibbli mill-liġi kemm fuq ġewwa u anke fuq barra. Kull meta jkun hemm illegal gathering, kull meta jkun hemm provi u kellha pulizija li jkunu fuq post illi jaraw xi ħaġa li ssir mhux kif suppost li fl-aħħar mill-aħħar bniedem mhuwiex biss qed jagħmel xi ħaġa fuq innifsu iżda anke jista' jaffettwa l-oħrajn qed jingħataw taħrigiet. Inkluż footage li l-pulizija qed jiġbru permezz tal-body cams li nedejna dan l-aħħar illi mbagħad identifikaw il-persuni u anke jingħataw taħrigiet. Fosthom il-protesta li kien hemm nhar is-sibt li għadda ġewwa l-Belt Valletta li dak il-permess kien miċħud u mbagħad issa allura jibda l-proċess biex jinħarġu taħrigiet li waslu għal eluf ta' ewro. U fil-waqt li l-investigazzjonijiet dwar dan il-każ li semma l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri għadhom għaddejjin, in-numri li kiseb Net News juru li fl-ewwel 6 xhur tas-sena inħarġu 30 multa lil persuni li organizzaw attivitajiet tal-massa illegalment. Dan in-numru żdied matul Lulju u jista' jkun li n-numri ikomplu jitilgħu.